Meta kien qed jixed fil-kumpilazzjoni ta' Jorgen Fenek, l-ispettur Kitarno qal li mir-recordings li kellu fil-possess tiegħu il-middleman Melvin Teuma issemmew l-ismijiet tal-ex chief of staff tal-Prim Ministru Keech Cambry u ta' Kenneth Camilleri li sa ftit xurilu kien l-uffiċjal personali tas-sigurta fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Skont in-negozjant Jorgen Fenek, l-ex chief of staff f'Kastilja, għamel li għamel biex jgħinu. Fil-waqt li sar magħruf li fis-seduta li jmiss se tkun qed tiġi preżentata l-famuża ittra li ġiet ippubblikata mit-Times fejn jissemmew kemm Keech Cambry u anke Jorgen Fenek. Fil-qorti l-ispettur Kitarno qal li meta kien interrogat Melvin Teuma, il-middleman sostna li kien inkwetat li ma kienx se timmaterjalizza l-wegħda li tliet suspettati, l-aħwa De Giorgio u Vince Muscat, jingħataw il-liberta proviżorja. Kien għalhekk li Jorgen Fenek kien qal lil Melvin Teuma li kellu jkellem lil Keech Cambry biex jara x'qed jiġri. Fil-qorti ħareġ kif l-2018 Keech Cambry kien attenda laqgħa f'Kastilja mal-Prim Ministru u ma' Owen. Jorgen Fenek kien infurmat b'dak kollu li seħħ waqt din il-laqgħa. Fil-qorti ħareġ ukoll li bir-referenza għal Owen l-investigaturi kienu qed jassumu li dan kien il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonici. Fix-xhieda tal-Ispettur Kitarno saret referenza t-telefonati rekordjati bejn Melvin Teuma u Jorgen Fenek. Minn dawn it-telefonati ħareġ li Jorgen Fenek qal li Keech Cambry qed jgħinu. Il-ġimgħa li għaddiet meta xeta l-ewwel darba l-middleman Melvin Teuma u kien qal li beda jżomm records tat-telefonati ma' Jorgen Fenek minħabba li kien jibża li kollox idur fuqu. Fix-xhieda tiegħu fil-qorti l-ispettur Arno tad-dettalji tal-investigazzjoni sabiex inqabdu tliet irġiel li għamlu l-bomba mal-karozza ta' Defni Caruana Galizja. Wara x-xhieda tal-ispettur Arno telejat it-testimonjanza tiegħu il-middleman Melvin Teuma u repeta d-dettalji li kien diġà taf testimonjanzi preċedenti. Iżda insista li hu qatt marċiva flus mingħand Keech Cambry biex iwetta id-delitt. Il-kumpilazzjoni li qed tinstema' qudiem il-Maġistrat Rachel Montebello se tkompli b'żewġ seduti fit-19 ta' Diċembru u oħra jumejn qabel il-Milied.